Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qoddisa għal-Ruħ Ġorġa u Kelinu Zammit. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-miġja tal-mulej fostna. Għal-miġja tiegħu propju f'din il-Qoddisa għax hu se jikellimna bil-kelma tiegħu u permezz tal-Ewkaristija jiġi u jingħaqad magħna. Fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li riesqa il-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna, nitolbuk li jħenna għalina il-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għammar fostna. Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktieb tal-profeta Malakija, dan jgħid il-mulej Alla, araw jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji it-trek qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ arawh ġej jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Imma min se jissapporti il-jum tal-miġja tiegħu u minnu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jsaffihom bħad-deb u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Ara, jien nibatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom li ma niġix naħbad għall-art u nħallija tinkeret. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sarm responsorjali ngħidu flimkien. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Trikatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi flimkien. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem il-fqajrin it-trek tiegħu flimkien. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu li ilhom jarraf il-patt tiegħu flimkien. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. O Emanuel Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana mulej Alla tagħna. Alleluja, Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Eliżabetta ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta imbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkunċiżjoni lit-tifel, riedu jsemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet, le, iżda Ġwanni jkun jismu. Għalula, ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'rid isemmih u hu talabhom xi ħaġa fuq jiex jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess, Zakkarija nfetaħlu fommu, il-sinu inħall u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mill-għoljiet tal-Ludija u kull min jismagħhom kien iżomm f'qalbu u jgħid, mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Kil-qari tal-lum iżjes u għal-aħħar qari tan-novena għada nidħlu barra li niċċelebraw l-aħħar ħadd tal-Avvent, nidħlu fil-għaxija mbagħad fil-fġieli ta' twelid ta' Siedna Ġesu Kristu. U propju għalhekk illum il-Knisja twaslilna u tħabbrilna it-twelid ta' dak li huwa msejjaħ il-prekursur, ta' dak ta' Ġwanni, dak li kellu mhux biss iħejjih il-poplu biex jilqgħu, imma dak li ħajtu kienet kontinwament dik li turi, tipprepara. Fil-prefazzju minn hawn ftit ieħor sejrin ngħidu u Ġwanni u rieħ meta wasal. Però eżjes din mhijiex biss il-missjoni ta' Ġwanni, imma din hija wkoll il-missjoni tagħna bħala saċerdoti, tagħkom bħala lajċi, aktar u aktar intom ġenituri u nanniet. Aħna għandna missjoni xi nwasslu. Għandna missjoni li ngħaddu l-fidi tagħna lill-uliedna, lill-ulied uliedna. Aħna l-missjoni tagħna, l-ħajja tagħna trid tkun proprju tikkonsisti fil-li nuru il-preżenza ta' Alla u lill-uliedna nuruhom kif jistgħu jiltaqgħu miegħu. Inresquhom għandu, nippreżentawhom lill-Alla. Mhijiex sempliċement preżentazzjoni ta' trabi, mela kif isser li aħna lesti li lill-uliedna nagħlmuhom jitolbu. Nagħlmuhom jiftħu qalbhom ma' Alla fil-ħajja tagħhom. Nagħlmuhom jisemgħu il-kelma ta' Alla. Nagħlmuhom ifaħħru lill-Alla. Ma dan kif nistgħu nagħmluh? Nagħmluh billi aħna stess inkunu ta' eżempju għalihom. Jiena ġeli nisma' u jgħiduli xi ġenituri għax it-tfal ma jmurx knisja. Jien ngħidilhom imma inti tmur il-knisja? Iva, mela taqtax qalbek. Għax l-eżempju tiegħek, kif ngħidu l-Malti, l-eżempju jkaxkar. L-eżempju li inti jarawk u liedek tmur il-knisja, jarawk taqbad il-koruna tar-rożarju titlob, jarawk tfaħħar lill-Alla, jarawk taqra l-Iskrittura, int għalihom mistoqsija kbira, għalfejn jien ma nagħmilx bħalhom. Kemm sabiħa hekk din is-sentenza li jikbilna sal-Luqa, Zakkarija infetaħ fommu u beda jfaħħar lill-Alla.
Jalla hekk minn fomna aktar u aktar qudiem uliedna joħroġ dejjem kliem ta' tifħir lill-Alla. Ħuti eżies nitolbu b'umiltà lill-Alla missierna li wera magħna l-ħnina tiegħu meta bagħat lil Ġwanni l-Battista biex iħejji t-triq għal ibnu Ġesu. Nitolbu u ngħidulu uri lilna mulej il-ħnina tiegħek. Għas-saċerdoti biex bħala ministri tar-rikonċiljazzjoni bejnek u bejn il-bnedmin ikunu messaġġiera tal-ħnina u l-maħfra tiegħek nitolbu. Għal dawk il-bnedmin li ma jridux jilqgħu il-verità tal-Evanġelju biex jafru li jibnek Ġesu bħala l-feddej kif ħabbru Ġwanni il-Battista nitolbu. Għalina il-koll biex aħna wkoll narfu nuru il-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna lill-uliedna u l-uliet uliedna billi nagħlmuhom jidħlu fid-dialogu ma' Alla li ju imħabba nitolbu. Nitolbu biex isseħħ il-paċi, partikolarment fl-art imqazza, biex il-popli ma jibqgħux ibatu u jsofru din is-sofferenza hekk ħarxa u qalila. Nitolbu. Mulej Alla tagħna bierek il-poplu tiegħek biex ikun jista' jaraf bil-ferħ il-miġja ta' dak li ħabbar Ġwanni l-Battista, Ġesu Kristu ibnek li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-ardu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li bija narfu natuk qima perfetta biex niċċelebraw b'fehma safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennitu bl-akbar rozza, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u wurieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżerġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis. Imbierek minn ġej fi semmi mulej.
قديس تسوينت مولاي انت لاين كل قدسية قدس عليك نطلبوك داون l'offerti بالبركة الاسبيرتو تيك بيش يصيروا علينا الجسم والدم تسيدنا يسوع كريستو لمتى كان سيناتا بيش من رايهباتي هال هوبس رد الخير أسم دار الدشيبل تيو وقال خودوا وكولوا الكل من دان أجدان وجسمي ليناتا عليكم Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tijek mulej. Nixandru bil-ferħ l-qawmien tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt qawmien ta' sidna Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u irroddu lek ħajra li xoġbok til-qana u d-diemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu l-Spiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqoftana Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawr tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, jien li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Jew aħna wkoll bħal Zakkarija fi skiet ta' qalbna nfaħru l-mulej li joġbu jiġi jżurna f'dan is-sagrament tal-Ewkaristija. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulej jatina s-sliem biex bl-imsiebaħ mixowla f'idejna nistennew u nilqgħu kif jixraq lil-libnek il-għażiż li ġej fostna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Xtieq nfakkarkom hekk fil-ħinijiet issa għada il-ħadd il-quddies ikun bħal dak tal-ħadd imbagħad fil-5 ta' filgħaxija ikun hawn il-quddiesa tal-fġieli tal-miliet. Imbagħad il-quddiesa li fija niċċelebraw it-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu tkun fil-11:09 ta' billejl. Nibdew fil-11:09 ta' billejl. Imbagħad it-tnejn il-jum tal-miliet il-quddies ikun fis-7 ta' filgħodu l-ewwel quddiesa mhux fis-6:15 bħas-soltu, imma fis-7 ta' filgħodu, fit-8:09, fl-10 u fil-11:15. Is-santwarju jagħlaq wara l-quddiesa imbagħad jerġa' jiftaħ fil-4 ta' wara nofsinhar u jkun hawn il-quddiesa tal-5 ta' filgħaxija. Nfakkarkom mill-ġdid tinsewx tpoġġu ħdejn is-siġra tal-miliet, is-siġra tal-karità, offerti biex inqasmuhom lill-familji fil-bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.